L-importanza ta' żvilupp sostenibbli b'relazzjoni mal-baħar u l-ambjent fir-Reġjun Mediterranju mal-qafas tal-konferenza li tnediet il-ġimgħa filgħodu f'lukanda ewlenija fejn tuffiħa. Din il-konferenza nfetħet mill-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat li saħaq li l-ekonomija l-ħadra għandha rwol ċentrali fl-iżvilupp sostenibbli fil-Mediterran. Dan minħabba l-pożizzjoni strateġika ta' Malta kif ukoll minħabba r-rabtiet kulturali li Malta għandha ma' pajjiżi oħra fir-reġjun. Nixtaq nenfasizzaw li meta nitkellmu fuq żvilupp sostenibbli, ħafna nies jaħsbu qed nitkellmu biss fuq ambjent. Id-definizzjoni ta' żvilupp sostenibbli fil-ġnus Magħquda tinkludi anki d-dimensjoni ekonomika, soċjali u anki kulturali. L-għan ta' din il-konferenza hu li tirrevedi l-istrateġiji u d-deċiżjonijiet bejn il-gvernijiet tar-Reġjun Mediterranju. Kelliema oħra fil-konferenza qalu li l-pożizzjoni ta' Malta tagħmilha iktar vulnerabbli minn postijiet oħra minħabba ċokon tal-gżira u d-densità fil-popolazzjoni f'post ġeografikament żgħir. Matul il-konferenza saret enfasi fuq il-ħtieġa li jiġu implementati miżuri sabiex jiġu eliminati l-effetti negattivi fl-isforzi li se jsiru biex jitħares l-ambjent fir-reġjun tal-Mediterran.